Fost l-Għawdxin li kitbu għat-teatru, nistgħu nsemmu ġganti bħal Nino Cremona, Giuseppe Aquilina u George Pisani. B'dana kollu dawn mhumiex l-uniċi kittieba tat-teatru li ħarġu minn Għawdex. It-tim tal-Ilsienna tkellem mal-Kavalier Joe M. Attard sabiex isir jaf aħjar lil dawn il-kittieba. Naħseb jiena wieħed mill-Kittieba Għawdxin li l-iktar imur lura fi żmien huwa ċertu Tarcisio L. Scerri. Dan nin-nies li m'għandhomx l-età tiegħi u jien għandi 73 ma jiftakruhsku. Għaliex dan trabba tajjeb ġifieri qabel il-ħamsinijiet, trabba fi Pjazza Savina, meta Għawdex kien għadu ferm mibdul u bla dubju ta' xejn ix-xogħlijiet tiegħu barra nħadmu Malta fuq il-palkijiet kien jaħdimhom fl-Oratorju Don Bosco. L-Oratorju Don Bosco f'Għawdex huwa il-bennina tal-Park Għawdxin. Għawdex u l-park dejjem imxew 8 feet. Biżżejjed ngħidu li fil-Viktorja pereżempju fin-Nexxin għandna żewġ teatri kbar. Il-Teatru tal-Opera Aurora u t-Teatru Astra. It-tnejn li huma mhumiex biss magħrufin għaċ-ċinema, għall-films u għall-operi, imma wkoll għall-att ta' drammi li għamlu matul is-snin. Għandna wkoll hawnhekk fir-Rabat il-Park tal-Azzjoni Kattolika. Fix-Xewkija għandna il-park għandna t-Teatru Giovanni. Fix-Xara, fin-Nadur ukoll isib ħafna teatri tal-park, jiġifieri biex nurik li l-park huwa mferrex sewwa m'Għawdex. Ma' żmien l-affarijiet jitbidlu. Jiena nista' nsemmilek pereżempju t-Teatru Astra li għal 50 sena sħaħ jiena kont parti mill-għada teatrali hemmhekk u kont naħdem hemmhekk. Allura wieħed mid-drammaturgi li ġie f'moħħi huwa George Scerri. George Scerri li llum ħallina tajjeb li għamel 40 sena u li kien jgħajjat li għal kull biċċa xogħol li jagħmel itella id-drammi u operetti fuq il-park tat-Teatru Astra. Ben Hare, per eżempju, il-play Gondoliers. Għaliex dan George Scerri kien jaqleb ħafna xogħol mill-Ingliż u mit-Taljan għal Malti, iċ-Ċaliżant, tajjeb il-Passjoni ta' Kristu. Da qed insemmilek biss it-Teatru Astra. Marbut mat-Teatru tal-Opera Aurora għandna pereżempju lil Nino Cremona. Kittieba Għawdxin, awtur Għawdxin li propju miet fi frar ta' din is-sena. Fl-età sabiħa ta' 91 sena. U f'din il-medda ta' snin kiteb ħafna xogħol anke għall-Oratorju Don Bosco. Jien niftakru pereżempju jaħdem il-partu ta' Pilatu fil-Passjoni tal-Mulej, tajjeb u f'partijiet oħra. Nino li kiteb ukoll pereżempju l-Assedju ta' Għawdex tal-1551 li jinħadem fiċ-Ċittadella. Hawnhekk fir-Rabat naf żewġ saċerdoti, il-kanonku Dun Ġewmela u Monsinjur Salf Borx, u l-itnejn li huma kitbu partit ta' plays, b'mod speċjali il-kanonku Ġewmela li kiteb ħafna play forums u jiena min jaf kemm iċċerjajt minn daw il-forums. Għandu ħareġ anke 4 volumi u ġabarhom daw id-drammi ġabarhom propju kollha f'dawn l-4 volumi tiegħu. Anke Monsinjur Salf Borx għalleb ħafna xogħol bit-Taljan u ġie li jipproduċa xi xogħol stess fl-Azzjoni Kattolika u anke hawnhekk fl-Oratorju Don Bosco u anke fit-Teatru Astra. Imbagħad nsemmu George Pisani, tajjeb l-għanja tar-rebbija, is-sena tal-imħabba, George Pisani li n-nies tabu bħala poeta, bħala prozatur. Imma George Pisani tagħna wkoll drammi tas-sew sbieħ, l-apoteosi li baqgħet tissemma ħafna matul is-snin. Pereżempju il-professur Giuseppe Aquilina, tajjeb professur tal-Malti li stess sab ukoll rokna fejn jagħtina anke xi xogħlijiet tiegħu. Barra minn dawn għandna Nino Cremona pereżempju, ukoll awtorità fil-Malti. Ħallilna ġawra ta' dram il-fidwa tal-bdiewa li nħadmet Malta, nħadmet f'Għawdex u l-istudenti tagħna jistudjawha anke fl-iskola. Dawn kienu kollha kittieba Għawdxin tajjeb li taw daqqatit tajjeb biex il-park f'Għawdex jibqa' miexi dejjem il-qudiem. Naturalment fi żmien l-antik, pereżempju meta semmejtlek il-Tarcisio L. Scerri, dan kien jagħmel ħafna fil-melodrama, pereżempju Dar in-Niket.
Little Hamra, it-Tigra ta' San Ġerman, l-imħabba mirbuħa minn imħabba, kobor ta' mħabba, Luċensi biddel rixu. Tajjeb dawn in-nies ta' dar speċjalment kienu jħobbu ħafna bit-traġedja. Tajjeb u fuq l-Don Bosco inħadmu minn dawn id-drammi. U anke mbagħad kummedji ħelwin. Tajjeb, George Pizan imbagħad billi kien kittieb iktar raffinat tagħna mbagħad kitbiet drammi ta' bisra soċjali, xi ħaġa li kien jibnija fuq il-ħajja ta' kuljum. Imma n-nies tagħna kienet imbagħad minn xi snillaw ħansna biex nkunu għadna kollox bdew daħlin anke l-musicals. Tajjeb l-Don Bosco u anke t-żewġ teatri tagħna huma magħrufin anke għal musicals li tellhom minn żmien għal żmien. Imbagħad tinsiex għandek id-dram raffinat li jsejjaħ l-opera. Tajjeb l-opera wara kollox tidħol ukoll mad-drammi għaliex mija xejn hija opera imma kantata. Tajjeb illum jintefqu eluf kbar tal-liri u f'Għawdex tista' tara l-opera bil-kumdità mingħajr ma tħallas prezzijiet għoljien bħalma tħallas fl-Scala ta' Milan jew f'Napli jew f'postijiet oħra jew ġol Amerika jew ġol Ingilterra u still iġibu hawnhekk atturi kbar magħrufin mad-dinja kollha tajjeb li jiġu hawn u jieħdu gost apparti li jikxfu l-sbuħija ta' Gżira Għawdxija jieħdu sehem ukoll f'dawn l-opri popolari f'Għawdex. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.